Jien twelidt u trabbejt fl-inħawi tal-għadira ta' Bethsaida fil-Galilea. Missieri Ġona kien sajjied u aħna trabbejna f'tin is-sena. Sa minn mintu bdejt nagħti l-ewwel pass, kont inċafċaf fl-ilma, nitgħallem insewwi xbiek u nara fħud differenti. Meta mbagħad farfar daqsxejn bdejt noħroġ ma' missieri u ma' tzijiet għas-sajd fuq il-baħar. Tajjeb tkunu tafu li l-baħar tal-Galilea fil-verità mhuwiex għajr għadira kbira. L-ilma tagħha ġej mix-xmajjar tas-Sirja u dan jinġabar bħal f'banju imdawwar bl-għoljiet u jagħmel ħafna ħut. L-għadira tissejjaħ Bethsaida, baħar tal-Galilea, jew Tiberijade għall-Imperatur Tiberju. Dawra mejt max-xatt tal-għadira is-sipat tarħula tas-sajjieda. Hemm belt kbira fuq ix-xatt li għandha importanza ġmiela fil-Galilea, din jisimha Kafarnaum. Kien f'din il-belt li jien kont mort noqgħod meta żewwiġt. Jisimni Xmun, imma llum il-ġurnata magħruf b'isem ieħor minn kulħadd. Xmun kien l-isem tiegħi meta kont sempliċi sajjied Galilew. Illum minkejja djufija tiegħi għandi setat u responsabiltajiet kbar. U għal dan ġejt imsejjaħ Blata, Kefa jew Pietru, kif jafuni ħafna. Din il-bidla f'ismi seħħet minħabba laqa li kelli f'ħajti ma' persuna. U minħabba din il-laqa mhux biss ismi nbidel, imma l-jien kollu tiegħi. Kont jum wieħed flimkien ma' ħija Andri fuq ix-xatt. Konna nsewwu xbiek ta' missieri. Ħija kien qed jgħidli dwar profeta li dan l-aħħar żmien kien qed jgħallem fl-imħawi tal-Ġordan. Ismu kien Ġwanni, bniedem qaddis, jgħix f'penitenzi kbar u li kien qed isaħħar il-poplu kollu b'tagħlimu. Ħafna ħasbuh il-Messija, imma huwa ċaħat. Kien jgħidilhom li juġi jwittilu triq u li kienet qorbot il-miġja tiegħu. Indri kompla jgħidli li l-aħħar li kien ma' Ġwanni, għax Indri huwa wieħed mid-dixxipli tiegħu, dan urihom raġel u dwaru għal kliem li jagħtik x'tifhem li kien il-Messija mwiegħed. Indri u sieħbu marru warajh u għamlu jum sħiħ miegħu. Ħija ġennen għal warajh. Sa dak iż-żmien lil Indri kont naqta bħala wieħed li impressjona ruħu mix-xejn. Mela m'għaddewx wisq minuti, meta ħabta u sabta, rajt lil Indri jaqaf mix-xogħol li kellu f'idu. Jiffissa jnejh il-bot, iqum fuq saqajh, waqt li jgħidli, araħ, daku, in-Nazzarenu, ħallejtek Xmun. Jitlaq jiġri bħala żiela. Rajtu jitbiet u jibqa' jiġri, sakemm jilħaq raġel li kien ġej minn fuq l-għoljiet lejn ix-xatt. Dak il-ħin ħassejt kurżità tixel fija, ħalli nara min kien dan li mgħallem ta' Nazzaret. Ħija kien imlieli rasi bih. Imma ma tarax, ma konx ser nagħmel bħal Indri u niġri wara raġel li jitkellem sabiħ? Għaddast rasi fuq ix-xogħol u rrabjata l-ħija li dejjem jitfa' x-xogħol fuqi komplejt insewwi xbiek. Wara ftit, kif kont hekk meddi, il-maħdel ta' bniedem mifrux qudiemi. Xi ħadd kien wieqaf warajja. Bil-mod il-mod ollejt għajnejja li mxew mad-del ta' qudiemi. Imma d-dort, għajl erfajt rasi u qudiemi rajt wiċċ. Wiċċ li kellu jidħol f'qalbi u f'ħajti. Wiċċ li kellu jistampa ruħu fija għal dejjem. L-isbaħ wiċċ li qatt stajt nara. Kien qamħet il-lewn. Xuxtu qastanija mifruqa minn nofs tinżel ma' wiċċu sa fuq spallejh. Għajnejh skuri jleqqu. Imnieħer mislutu sabiħ. Daqna ma' ħaddejh u xoftejn imbisma. Tajtu li kellu dawk 30 sena. Xmun, għalli. Jien qomt fuq riġlejja u ħadna bit xulxin. Għafsa twila ta' ħbieb. Ħdejh kien hemm Indri ħija. Mela dan in-Nazzarenu li kien ilu jgħidli dwaru, li kienu rieħ bħala l-Messija Ġwanni l-Ammedi. Waqt li dawn il-ħsibijiet bdew għaddejjin minn moħħi u ħares lejn ixbieki, lejn id-dajsa ta' missieri tidmanda l-ħelu
Imbagħad qalli: "Xmun, ejja warajja u nagħmlek sajjied tal-bnedmin." Kienet stedina u kmand. Ħallejt ixbiek jaqa' minn idejja u rħejtilha l warajh. Dik kienet l-ewwel xrara ta' ħuġġieġa ta' ħajti l-ġdida. Minn dakinhar il quddiem fejn kont issib lil Muallim, żgur li kont issib lili wkoll. U daħal f'ħajti u sar biċċa minnha. Mingħajru ħajti ma kienet saret fisser xejn. Għal 3 snin sħaħ terraqna miegħu. Inżilna kemm il-darba l-ludija. Kellna mumenti sbieħ meta li Muallim kien igawdi il-popolarità tal-poplu kollu. Imma kellna il-jiem koroħ. Meta n-nies telquh, meta l-kbar dew ifittxuh biex iwarbuh minn massaqajn. Rajtu kbir u imponenti, ifejjaq, isabbar, iħeġġeġ. Ħelu mal-morda, mat-tfal, mal-midinbin. Ibes ma dawk ostinati u ipokriti. B'awtorità li ma bħala jgħallem fuq il-missier tiegħu u jsaħħaħ kliemu fil-profeti tal-qedem. Rajtu sabiħ u glorjuż fuq it-tabor, ġdera tas-sema. Rajtu Alla wara l-qawmien. Imma għaliex għażel lili, sajjied f'qajjar u ignorant. X'se tara fija? Nista' ngħid buċċi minn quddiem li kont inħobbu b'telfa ta' ġenn. Verament, li ġili qlajta minn għandu minħabba l-preżunzjoni tiegħi. Darba keċċin miħdejh għax żammejtu milli jitla' Ġerusalemm fejn ridu joqtluh. Fl-aħħar ikla ma niżlitlux li jinkont les li mmut għalih u kellu raġun. U kellu raġun ukoll meta ħabbar li kont se niċħdu. X'waħda din. Jien wasalt biex niċħdu. Imma hu ħafirli, tant ħafirli li wara li qam il-mewt lanqas biss qatt fakkar li dnubi. Biex ngħidilkom is-sew, kont qed nistennih ibiddel fehmtu u jneħħini minn kap u floki qiegħed fejn fin lil Ġwanni. Wara kollox, dak biss baqa' miegħu sal-aħħar taħt is-salib? Imma ma ġara xejn minn dan. U minkejja li jiena dert midneb u bil-provi u reġa' konfermani għal 3 darbiet kap tal-Knisja tiegħu. Mal-mixja ta' snin, jien rajt il-Knisja titwielet u rajta tikber u tixteret mal-irjieħ tad-dinja. Rajt l-oppożizzjoni kontra s-salib u s-segwaċi tiegħu titkebbes u tieħu n-nar. Kienu żminijiet jibsa. Imma sbieħ fl-istess ħin. Il-qawwa tal-Paraklitu li kien wiedna li Muallim kienet tinħass taħdem il-ħin kollu fina u madwarna. U jien tant ħabbejt lil din il-Knisja li kont les li nxerred demmi għalija. Kienet is-sena 67 taħt l-Imperatur Neruni. Il-mewta tiegħi ġrat f'Ruma. Għax meta l-mulej Ġesu daħal f'ħajti, arti ma baqgħetx aktar il-Galilea, imma saret id-dinja u niesi saru l-bnedmin kollha. Dini il-ġrajja tal-għaġeb tiegħi, is-sajjied tal-Galilea, li wara l-laqa li kelli fuq ix-xtut ta' Betsajda, ħajti inbidlet mill-lejl għan-nar. Kienet għalija twelid mill-ġdid.